Peress li l-Partit Nazzjonalista jinsab l-oppożizzjoni dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment u wara li biddel il-pożizzjoni tiegħu bosta drabi, partitarji nazzjonalisti għandhom reazzjonijiet imħalta. Min jgħid li l-oppożizzjoni għandha taħdem jitfit mal-gvern? Għaliex m'għandhomx jaħdmu flimkien, mela. Oħrajn jgħidu li l-oppożizzjoni għandha tara x'qed joffri l-gvern. Naraw x'għandu f'moħħu il-gvern. Persuna ieħor qal li fil-passat kien hawn programmi simili. Sepp il-programm ta' ċittadinanza b'investiment huwa ta' benefiċċju għal pajjiżna kif qalet il-kandidata nazzjonalista Helga Ellul. Da żguru. Kien hawn minnhom daw ħafna. Kien hawn li tixtri pereżempju id-dar hawnhekk jekk tiżżewweġ Maltija, kien hawn ħafna minnhom. Madankollu oħrajn appellaw lil kap tal-partit biex ikompli għaddej bil-pożizzjoni tiegħu u ma jċedix. Għandu jċedi l-pożizzjoni tiegħu il-Partit Nazzjonalista u jaħdem jitfit mal-gvern dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Ma naħsibx. Gvern. Jekk jaħdem xi tfit mal-gvern ma naħsib. Le, naqbel li l-Partit Nazzjonalista għandu jkompli jiġi. Oħrajn juraw il-fiduċja assoluta tagħhom fidejn il-kap nazzjonalista Simon Busuttil. Mjan ħalli d-deċiżjoni fidejn il-kap. Nisimgħu il-Kunsill Ġenerali nimxu mal-li jgħidilna l-partit. Partitarji oħra għażlu li ma jikkummentawx. L-Partit Nazzjonalista għandu jċi? Għandha ċedi l-pożizzjoni tiegħu. One News saqsaw koll il-partitarji nazzjonalisti dwar dak li kiteb il-kandidat nazzjonalista Kevin Plumpton fejn appella l-oppożizzjoni biex taħdem mal-gvern u twaqqaf il-protest ġudizzjarju fil-konfront tal-gvern fil-waqt li qal il-programm ta' ċittadinanza b'investiment huwa fl-interess nazzjonali. Dwar dan partitarji nazzjonalisti ma rridux jassoċjaw ruhom. Ma rajtx għal Kevin Plumpton. Le, segwi mal-Plumpton kombinazzja ma tantx inseħħu għifu. Oħrajn qalu li ma jaqblux ma dak li kiteb Kevin Plumpton. I don't agree. Madankollu partitarju ieħor qal li suppost l-oppożizzjoni taħdem jitfit mal-gvern. Ek suppostu isir. Partitarju ieħor qal li l-partit dejjem ħadem għall-interess nazzjonali u hekk se jkompli jagħmel. Il-Partit Nazzjonalista dejjem l-interess tiegħu huwa l-interess tal-pajjiż dejjem l-ewwel qabel kollox. Fil-waqt li oħrajn għażlu ma jkellmux lil dan l-istazzjon. Sinjura taqbel ma' Kevin Plumpton li qal il-gvern ġewqa fil-proċess ġudizzjarju. Min int? One News. Mela go to hell. Tin li qal il-gvern għandu jwaqqaf fil-proċess ġudizzjarju. Intom min intom l-ewwel nies? One News. Mela le, ma rridx. Taqbel ma' Kevin Plumpton li l-gvern għandu jwaqqaf fil-proċess ġudizzjarju. Sa dan it-tant sakemm One News kienet isaqsi lill-partitarji nazzjonalisti, il-Kunsilliera Nazzjonalista ta' Ħal Qormi Margaret Merċieqa dittat istruzzjonijiet biex ma jkellmunix.